twelve fil-kampanja tal-plerin il-laxijiet wara d-disko ġo xi żmien tifkiriet ta' żożija ferm ħelwin ħall-imħabba li għandna l-xulxin jarju żgħir l-ewwel laqa tifkiriet fleġġew qalb ismek u ismi żewġ bewsiet fuq xi zog kbir ta' siġra imquxin weda li nibqa' nħobbok tul is-snin tifkiriet tagħna tnejn borsa kbira għal ftit ħolm illi seħħ wara żmien nafu llum is-suċċess tal-ħabbibna għal xulxin wek flimkien intu jien ferħanin tifkiriet ta' tnejn kan żożija għal-musseb ta' jum twil minn li xemx u jekk ngħix sa' disajn qatt ma ninsa sa' nixjien tifkiriet ta' tnejn l-aktar żmien. Nixi twelve fil-kampanja għal-plerin il-laxijiet wara d-disko ġo xi żmien tifkiriet ta' żożija ferm ħelwin għall-imħabba li għandna l-xulxin tifkiriet tagħna tnejn borsa kbira għal ftit ħolm illi seħħ wara żmien nafu llum is-suċċess tal-ħabbibna